Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela kien hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapjiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan lqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew jgħangmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġiedi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni, għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej.